L-awtorità tal-ippjanar kompli tgħaddejja b'azzjoni ta' nfurzar biex twaqqagħ dik li kienet fabbrika kbira tal-injam li nbniet madwar 40 sena ilu fuq art f'żona barra mill-limiti tal-iżvilupp fl-imrieħel. Kien għall-ħabta tas-7 ta' 3 filgħodu li l-ħaddiema waslu fuq il-post b'għadd ta' enġenji u bdew iwaqqgħu il-bini illegali fosthom binja kbira li tinkludi numru ta' kmamar, passaġġ twil u pjattaforma kbira tal-konkos u għadd ta' ħitan li wkoll inbnew b'mod illegali. L-illegalitajiet li huma mifruxa fuq medda ta' sewġ tmiem u nofs se jitneħħew fi żmien ġimgħa biex wara jissokta x-xogħol biex is-sit jerġa' lura fl-istat oriġinali tiegħu. L-azzjoni ta' nfurzar setet tkompli wara li l-qorti ċaħdet mandat ta' inibizzjoni mis-sit aktar kmieni din is-sena meta l-awtorità tal-ippjanar bdiet bl-operazzjoni ta' nfurzar. Is-sur Charles Gafa, l-uffiċjal li taħtu qed issir l-operazzjoni, qal li la darba titwaqqa l-fabbrika l-art mistennija terġa' titwitta bil-ħamrija. Wara twaqqih u jitnaħħal materjal u mbagħad tkun tibda fażi oħra fejn tiġi nkissra l-art, ġifieri jitnaħħal konkos illi minfloku suppost hemm ħamrija, u mbagħad tinġib ħamrija minn barra biex narġgħu nġibu art agrikola. Ġifieri u jitwaqqaw il-ħitan tal-madwar, l-art ħatarġa tiġi eżatt bħalla l-qata ma' ġemba. F'Jannar li għadda l-awtorità diġà neħħiet bosta annimali li kienu jinżammu f'din il-binja u li sallum għadhom taħt is-sorveljanza tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali wara li s-sit ma ċċettahomx lura. Fost dawn l-annimali hemm 300 tiġiġa, srieda, ħammiem u fnik flimkien ma' qattus u 33 pakka gall li kienu nstabu f'kundizzjonijiet ħżiena u li qed jinżammu f'għawdex. Nies apposta mħarġa li qed iżommu qed jieħdu ħsieb l-andament tagħhom ta' kuljum, viżi tal-veterinarju kuljum u jaraw x'għandhom bżonn sakemm jintlaħaq ftehim mas-sidien biex jerġgħu jingħataw lura l-annimali. Is-sur Gafa qal li jekk is-sit ma jħallas il-ħlasijiet dovuti lill-awtorità brabta ma' din l-operazzjoni, l-awtorità se tieħu passi ulterjuri. F'każ li ma jiġux imħallsa l-kontijiet jinħoloq constraint fuq is-sajt, jiġifieri is-sajt tiġi mmarkata bħala post illi hemm djun dovuti lejn l-awtorità, u mbagħad jiġu rkuprati meta jeħtlu xi applikazzjonijiet ħalli jissetiljaw il-kontijiet li jkun hemm. Intant, kien fl-1987 li l-qorti ordnat li l-fabbrika titwaqqa minħabba li kienet imbniet illegalment. Madankollu One News jinsab informat li s-sit xorta waħda kien xtara l-fabbrika meqjusa legali mill-qorti, multa ta' 25 lira Maltin kuljum. L-operazzjoni ta' nfurzar u twaqqih qed issir taħt is-sorveljanza stretta tal-Pulizija u l-Awtorità tal-Ambjent kif in il-prassi f'operazzjonijiet bħal dawn.